Fuq il-bejt tax-ċentru ta' matul il-jum f'Raħal Ġdid se jiġu installati pannelli tax-xemx li jipproduċu biżżejjed enerġija nadifa għal bżonnijiet ta' 67 residenza. Dan wara li sar ftehim bejn il-Climate Action Authority u l-Aġenzija Support. Fi stqarrija l-Climate Action Authority qalet li dan il-proġett huwa wieħed minn sensiela li qed tikkoordina sabiex postijiet pubbliċi jintużaw biex tiġi prodotta enerġija alternattiva. B'dan il-mod qalet l-awtoritajiet governattivi jibqgħu jmexxu bl-eżempju u jkunu fuq quddiem fil-qalb ambjentali. Il-kap eżekuttiv tal-Climate Action Authority, l-Inġinier Abigail Kutajjar, ġiet kwotata tajt li l-awtorità qed tibqa' tfittex li taħdem ma' kemm jista' jkun entitajiet biex tmexxi inizjattivi li jagħmlu differenza konkreta. Il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Support, Oliver Xikluna, innota li l-Aġenzija kollaborat b'konvinzjoni f'din l-inizjattiva. Is-sejħa l-offerti għal dan il-proġett ġiet ippubblikata f'isem l-Aġenzija Support fl-aħħar jiem. Is-sejħa l-offerti tagħlaq fit-28 ta' April.